Għalhekk ser nibqgħu mhux biss nagħmlu pressjoni imma se nkunu qegħdin nieħdu kull pass meħtieġ biex niżguraw il-pubblikazzjoni tal-inkjesta maġisterjali. U għalhekk mhux biss qed niddikjaraw hawnhekk din imma fil-ġranet li ġejjin se nibqgħu nagħmlu pressjoni kull mezz possibbli għaliex il-poplu għandu dritt ikun jaf il-verità kollha. Ex tqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt kollegament telefoniku li sar is-sibt filgħodu fuq Net FM. Bernard Grech qal li llum il-ġurnata huwa fatt stabbilit li Gvern Laburista ifroda lil poplu u fakkar kif hemm numru ta' persuni li kienu jokkupaw karigi għolin li qed jaffaċċjaw akkużi serjissimi. Buħut mill-akkużati għadhom qed jokkupaw il-karigi tagħhom fosthom il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna. Illum għandna numru ta' politiċi kif ukoll ex-politiċi, kif ukoll segretari permanenti u ex-segretari permanenti fost ħafna persuni oħrajn illi jinsabu akkużati quddiem il-qrati kriminali. Din mhix xi ħaġa li għandna nieħdu lightly, mhix ċajta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Robert Abela flimkien ma' dawk li se jiġu akkużati għandhom l-inkjesta f'idejhom u għalhekk uħud minnhom jinsabu inkwetati. Hawnhekk huwa fakkar li aktar kmieni din il-ġimgħa fil-qorti Robert Abela permezz tal-Avukat tal-Istat għamel minn kollox biex jopponi t-talba tal-Partit Nazzjonalista sabiex l-inkjesta tkun ippubblikata. Robert Abela mhux komdu li nkunu nafu l-fatti fi waqt li jgħidilna li f'din l-inkjesta m'hemm xejn, però ma jridix tiġi pubblikata. Għaliex jinkwieta għax jafx fiha. Bernard Grech sostna li l-poplu għandu dritt li jkollu l-verità kollha f'idejh brabta ma' dan id-dil fraudolenti u li sar b'kollużjoni. Huwa qal ukoll li apparti l-ħidma brabta mal-inkjesta Vitals il-Partit Nazzjonalista qed ikompli bil-ħidma fil-lokalitajiet kif ukoll b'diskussjonijiet mal-korpi kostitwiti kif ukoll ma' numru ta' esperti f'setturi vari. Hawnhekk huwa fakkar li l-Partit Nazzjonalista ħareġ numru ta' proposti fost l-oħrajn brabta mal-għoli tal-ħajja. Kellimna fuq it-tneħħija tat-taxxa minn fuq iż-żieda tal-kola. Kellimna fuq tax credit għal min ħaddem biex jagħmel tajjeb għaż-żiediet riżultat tal-kola. Kellimna fuq il-ħolqien ta' fond nazzjonali biex nappoġġjaw lill-industrija li timporta jew tesporta biex jagħmel tajjeb għall-ispejjeż. U tkellimna fuq l-iżvilupp ta' modell ekonomiku, setturi ġodda, instaħħu wkoll is-setturi illi krijajna aħna meta konna fil-gvern illi huma biss għadhom isostnu l-ekonomija tagħna u nimmiraw għal xogħlijiet ta' kwalità li jħallsu aħjar lill-ħaddiema tagħna. Intant huwa appella sabiex fit-8 ta' Ġunju l-poplu jivvota għal dawk il-kandidati li waslu għal pajjiż aħjar kif ukoll li se jaħdmu fl-interess tal-poplu Malti u Għawġi.